Enja. Brava Ilenia bil-kanzunetta One Night Only. Ħad gost li ma waqfux il-telefonati waqt il-kanzunetta ta' Ilenia kif għattilkom qabel ma morna għal-kanzunetta. Reġaw raqdu ftite, kważi mit kollox hawnhekk, jiġifieri nerġgħu nagħtu l-ħajja lit-telefonati. Għaliex inkella jekk ma nċemplux illum il-lejla x'in immorru nordu fuq l-imħadda, ma nkunux rasna mistrieħa li kontribwixxejna sabiex nejnu lil dawk it-tfal kollha li qegħdin ibatu. Tajjeb hawnhekk ingħaqdu aktar nies ukoll magħna, ma nafx hekk forsi għandhom xi esperjenza tal-missjoni jew ġew hawnhekk bħala volontira, nirringrazzjawkom immens. Jiena nixtieq nagħmel appell ieħor, appell lil dawk it-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna fuq One Television Afflivin Kuxejk u anke l-istazzjonijiet l-oħra li qegħdin jitlu u joħorġu minn ħin għall-ieħor tajjeb li iċċemplu. Intkom x'iċċemplu biss biex tajdu ċempilna, intom qegħdin iċċemplu biex taraw il-proġetti li għandna jseħħu fir-realtà. Hemmhekk qegħdin naraw il-jerrycans. Nenfasizza ħafna fuqhom jiena l-jerrycans. Il-jerrycans skużawni, il-jerrycans li permezz tagħhom